Fit-tieni nofs ta' Settembru l-Partit Laburista se jkun qed imexxi l-elezzjoni għall-amministrazzjoni l-ġdida tal-Partit Laburista. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela kif kienet iwieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti waqt konferenza tal-aħbarijiet. Dr. Abela sostna kif se jkun hemm ukoll elezzjoni ta' deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista wara r-reżenja ta' Daniel Mikallef. Nofs Settembru hemm it-tieni parti tal-proċess li huwa ferm importanti, jiġifieri l-elezzjoni tal-amministrazzjoni ġdida tal-partit għaliex it-terminu statutorju tagħha intemm, hemm ukoll elezzjoni għad-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit fiċ-ċert jekk ma jkunx hemm ukoll elezzjoni għall-kariga l-oħra ta' deputat mexxej dik għalja kwistjoni li għad tiġi determinat. Sa dan it-tant il-Prim Ministru wieġeb ukoll mistoqsijiet dwar il-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Fil-fatt hawn Dr. Abela elenka l-ħidma li diġà saret fosthom li tintuża l-infrastruttura medika kollha tal-pajjiż għal każi ta' emerġenza, ħidma biex titnaqqas il-lista ta' stennija tal-MRIs u kif ukoll dik tal-mammograms. Il-proċess li jmiss issa li bħalissa jaħdem id-Dipartiment tas-Saħħa, il-Ministeru tas-Saħħa fuq huwa illi nindirizzaw ukoll il-lista ta' stennija f'dak li huma operazzjonijiet ortopediċi. Dwar il-qasam ta' trasport f'pajjiżna Dr. Abela tenna l-bżonn ta' aktar ħidma fil-waqt li nota dak li għamel Gvern Laburista b'kuntrast ma' Gvern Nazzjonalista li f'kampanja elettorali ippropona sistema ta' trek l-estrem mingħajr ma qatt studja. Il-Prim Ministru spjega l-importanza ta' miżuri bħal trasport pubbliku b'xejn għal kulħadd saħansitra anke fuq il-baħar u aċċenna wkoll għal ħidma li tissir favur użu aħjar tal-infrastruttura tat-toroq f'pajjiżna. Dak li tħaddetna dwaru preċedentement bħalissa hemm proċess b'saħħtu minn transport Montaliġi finalizzat u ninsab konvint li fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin nkunu nistgħu nniedu din il-mod differenti ta' kif is-servizzi essenzjali bħal tad-deliveries bħal tal-ġbir tal-iskart ġewwa l-pajjiż ikunu jistgħu jsiru b'mod u maniera illi nutilizzaw is-sistema tat-toroq tagħna l-infrastruttura tat-toroq b'mod aħjar jiġifieri inqasmu il-ħinijiet li fihom il-konġestjoni tibda titnaqqas